Il-Gvern iddikjara li la kellu lanqas għandu pjan jakkwista jew jispropja Palazzo Verdelin. Fis-stqarrija l-Ministeru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali qal li dan l-istat ta' fatt iwaqqa l-argumenti kollha għarrieqa tal-Oppożizzjoni u jesponihom għal gideb sistematiku. L-għan tal-Oppożizzjoni huwa li għattu xturhom ir-relazzjoni mill-qrib li wħud fil-Partit Nazzjonalista issa qed jirriżulta li għandhom mal-familja Gaffarena, żied jgħid il-Ministeru. Fl-istqarrija l-Ministru tenna bil-fatti risposta le għad-domanda jekk il-Gvern hux biħsibu jixtri l-bini li jospita l-Assa tal-Pulizija tal-Belt Valletta. F'Ottubru 2014 il-Kummissarju tal-Artijiet irċieva ittra mingħand Ganado Advocates fl-isem l-eredi ta' Antonio Zammit, Mark Gaffarena u Bitalia Ferro and Sons Limited. Dawn talbu biex din il-proprjetà li ilha tintuża bħala qassa tal-Pulizija sa minn Lulju 2011 tkun vakata u ritornata lura lis-sidin tagħha. Il-Gvern żvela li hemm 12 il-ko-proprjetarju li jieħdu kirja fuq Palazzo Verdelin u kif lest jidħol fi proċeduri legali biex iżomm il-kirja li għandu fuq il-proprjetà bil-kundizzjoni preżenti u mhux jixtri jew respropja. Intant irreaġixxa wkoll għall-konferenza tal-Partit Nazzjonalista il-Partit Laburista li fisser kif dwar ir-rabtiet ma' Gaffarena Beppe Fenekadami gideb darbtejn. L-ewwel prova jagħti l-impressjoni li jafu bħal ħaddieħor u meta rriżulta li mhux il-każ prova jagħti din il-gidba permezz ta' gidba oħra billi qal li kien diġà ħabbaru stess li ġieli rrappreżenta legalment lil Gaffarena. Il-Partit Laburista qal li kull min segwa lil Fenekadami fl-aħħar ġimgħat jaf li din mhija xejn ħlief dikjarazzjoni vvintata li tagħmel parti minn gidba doppja tal-Viċi Kap Nazzjonalista. Il-Partit Laburista fakkar kif minkejja dan kull ma kellu xi jgħid Simon Busuttil huwa li ma jara ebda raġuni għala għandu jieħu passi dwar il-gideb ta' Fenekadami.